qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Farisej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna tagħha. U hu weġibhom: "Is-saltna tagħha ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma huwa se jgħid arawha hawn jew hemm, għax araw is-saltna tagħha fostkom qiegħda." Lid-dixxiplu tiegħu qalilhom: "Għad tiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bejn il-bniedem u ma tarawx, u jgħidulkom arawh hawn hu, jew arawh hemm hu. Tmorrux tiġru warajhom, għax bħalma berqa tleħ u tidd minn tarfa l-ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jbati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħut minnu." Il-kelma tal-mulej.